L-aħbar tal-qtil ta' Nicolette Girxi ta' 48 sena fl-appartament tagħha fis-Swatar fil-lejl ta' bejn il-ħatt u tnejn ġibdet l-attenzjoni tal-midja internazzjonali li rrapportat il-każ fid-dettall fl-aħħar sigħat. Minħabba li l-każ involva wkoll l-allegat qattil tagħha, l-Irlandiż Edward William Johnston ta' 50 sena, li wkoll kellu relazzjoni sa ftit xurilu magħha, il-midja Irlandiża l-aktar li tagħtu prominenza. Johnston, li ammetta mal-pulizija u tom id-dettalji li waslu biex jinstab il-katavru tal-Maltija, spiċċa nqatel mill-istess uffiċjali fil-Kosta f'San Ġiljan, wara li fit-3 sigħat sħaħ baqa' jirrifjuta li jċedi waqt li beda jedded b'dik li deret arma tan-nar f'idejh. Hekk kif l-aħbar bdiet tinfirex kmieni tnejn filgħodu, fejn din l-istess kamra tal-aħbarijiet kienet minn tal-ewwel fis-Swatar limiti ta' Birkirkara, il-midja Irlandiża bdiet tirrapporta fuq il-każ ftit sigħat wara. Ibbażat fuq ir-rapporti lokali, il-midja internazzjonali tat deskrizzjoni ta' dak li seħħ kemm lill-vittma Maltija li nqatlet b'daqqiet ta' sikkina kif ukoll l-istess Johnston li miet fl-isptar Mater Dei wara tiri mill-pulizija, anke kien għata l-assistenza medika mill-ewwel fuq il-post. L-Irish Times irrapportat li Johnston kien magħruf mal-pulizija f'pajjiżu, każi li jmorru lura għal madwar 14-il sen ilu. Ġie rrapportat ukoll kif żvelat 2 One News li Johnston kien arrestat fl-Ingilterra fi frar tal-2012 meta f'każ simili beda jxejjer arma finta f'Liverpool waqt li kien xurban u għal darb'oħra kien viċin li laqqat tiri mill-pulizija. Ġimgħa wara l-każ f'Liverpool, jirriżulta li Johnston kien daħal f'restorant ta' ikel Taljan fi Glasgow l-Iskozja u beda jgħid li qed jiġor bomba. Kaġun ta' dan, Glasgow spiċċat imbarrata bi preżenza qawwija ta' pulizija u soldati. F'negozjati mal-forzi tal-ordni u kien qal lill-pulizija biex jisparawlu u joqtluh, iżda rnexxilhom jirażnuh u jarrestawh, bil-konsegwenza li mbagħad fil-qorti ġie kkundannat għal 28 xahar ħabs. Fl-aħħar snin, anke permezz ta' profili folots fuq il-midja soċjali, Johnston kien daħal fis-suq tal-beħ tal-isma' online. Profili simili kienu ntużaw ukoll biex jiffastidjaw lill-istess vittma Maltija, tant li kienet irrapportathom mat-taqsima tal-vjolenza domestika lokali iżda xtaqet li ma jitkomplix il-proċess fil-każ. Fuq dawn il-pjattaformi, Johnston kien jitella ritratti tiegħu jippoża ma' karozzi lussużi u lukandi ekstravaganti waqt li f'video partikolari sostni li kien lest jirtira fl-Italja minħabba s-suċċess li skontu diġà kiseb f'ħajtu.